Lejn stat sekolari kienet it-tema ewlenija tal-workshop organizzat mill-Forum Żgħażagħ Laburisti bħala parti mill-Konferenza Ġenerali Laburista 2014. Permezz ta' dan il-workshop, il-Forum Żgħażagħ Laburisti jippreżenta 4 proposti li l-għaqda ilha tiddiskuti internament u tagħmel riċerka dwarhom sa mis-sajf li għadda. Il-proposti jinkludu li jinfetaħ il-konkordat li ilu li seħ madwar 25 sena ilu f'ċirkostanzi politiċi u ekklesjastiċi differenti u li jiġi abolit iċ-ċertifikat tal-idonjetà, ċertifikat li jingħata mill-kurja biex wieħed ikun jista' jgħallem ir-reliġjon wara li jingħata il-warrant ta' għalliem. Barra minn hekk kien hemm ukoll proposta dwar min għandu jkun responsabbli fit-tagħlim tas-suġġett tar-reliġjon fi-skejjel tal-Gvern u anke dwar id-dħul tas-suġġett tal-etika. Dan wara li f'dawn l-aħħar jiem tħabbru bosta inizjattivi fil-qasam tal-edukazzjoni bilan li s-sistema edukattiva tkun iktar inklusiva. Fid-diskussjoni ntqal li għandu jkun hemm linja ċara bejn il-Knisja u l-Istat, b'mod speċjali fejn jidħol it-tagħlim tar-reliġjon fi-skejjel tal-Gvern. Il-Forum jemmen li l-Istat irid jipprovdi u jadatta ruħu għar-realtà li dejjem qiegħda tinbidel. Kienet diskussa wkoll l-introduzzjoni tas-suġġett tal-etika fl-iskejjel li permezz ta' dan is-suġġett it-tfal ser ikollhom opportunità biex jitrawmu fil-valuri universali u jkunu iktar tolleranti għal kulturi differenti. Il-Forum Żgħażagħ Laburisti jara dan il-pass bħala wieħed għaqli għaliex għandha ssir ġustizzja ma' dawk il-ġenituri li ma jixtiequx lil uliedhom jidħlu għal lezzjonijiet tar-reliġjon. Fil-workshop ħadu semm ukoll il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolom, Josef Azzopardi fisem il-Forum Żgħażagħ Laburisti, Kevin Bonello l-President tal-Union tal-Għalliema u l-opinjonista Carl Wright.